Salmulkom, unil għawkom għal-program miħor mis-sensi laċ rajt dan l-ħar. Maħna l-umanna l-Tonja Kulina, professur l-Università ta' Malta fil-Departiment għall-Istudji fil-Traduzzjoni, Terminologija u l-Interpretar, kif ukoll fil-Departiment tal-Franċiż. Tonja huwa l-editur ġenerali ta' sensiela ta' traduzzjonijiet ippubblikati minn Faraxa Publishing u matul is-snin ippubblika bosta traduzzjonijiet letterarji, bosta minnhom il-Franċiż għal-Malti. Fl-2014 huwa rebaħ ukoll il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb għat-Traduzzjoni ta' Jasmina Reza, l-Alla tal-Herba. Allura, Toni, tgħidilna ftit xi rajt dan l-aħħar. L-onnetta ringrazzjak tal-istedina. Ix-xogħol tiegħi jitlob l-naqra ħafna. Però naf li rranna ftitħin għad dispożizzjoni dan u ġibt ktieb wieħed minnu. Li huwa ta' l-awtur Franċiż Daniel Rondo. Ex ambasciatur Franċiża għal-Malta illi tant ħagost bil-mawra tiegħu Malta illi ħallilna Malta ħanina. It-titlu bil-Malti imma l-kontenut bil-Franċiż. U ħadu minn Malta ħanina ħobża u sikkina illi dejjem ikantaw jenna. Daniel Rondo kiteb il-fuq minn 30 ktieb. Huwa prolifiku għaliex barra illi huwa kittib ta' romanzi, huwa ġurnalista, huwa wkoll bniedem illi tagħna kotba ta' storja, biografiji, ecc. Imma wkoll għaliex l-esperjenzi tiegħu kienu varji. Nibdew mill-momenti rivoluzzjonarji minħabba li kien militanti ħafna fl-estrem ta' Xellug li ovvjament bi żmien imbagħad għadda għal konvenzjonijiet oħra. U x'laqtek f'dan il-ktieb partikolarment għalfejn għażilt lilu? Mela, laqatni żgur il-fatt li lil Malta ħabba u bħal m'għamel meta mar għal żmien twil f'pajjiżi oħra. Fi bliet oħra, Tanġir, Ċipru u kiteb hekk Alessandria, ecc. Malta ta' importanza kbira kif jixrilha, imma mill-aspett sew storiku, kif ukoll autobiografiku. Vuol dir laqa l-istorja ta' Malta, vuol dir dawk l-influenzi Franċiżi kollha li Malta kellha, ma dak li għadda hu. Per eżempju biex nkun qed insemmi ħaġa waħda u daqshekk, il-fatt li jgħidilna li fuq parir ta' ħabib tiegħu mar f'ħanut tal-inċiżjonijiet u xtara inċiżjoni li kien fiha sajjiet Malti u qatt ma ta' każ. Vol dir qatt ma pasar li sejjer jiġi Malta u jqatta' tliet snin bħala ambaxxatur hawnhekk. Illi tawħ rigal ħabbata ta' Malta, bis-salib ta' Malta. Illi dawn speċi kienu donnom il-prekursuri ħajja u kella illi satgħu tawħ idea ta' x'jista' jiġri fil-qudiem. Hemm ħafna affarijiet oħra. Però ma jkollna nikkonkludu Toni. Diġà? Għaddinna l-ħin diġà. Grazzi ħafna tal-li kont magħna u sant magħna Malta ħanina. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u niltqgħu magħkom bħalhom ġimgħa fl-istess ħin.